Mijiet ta' persuni taw l-aħħar tislima lil Gordon Spiteri, ir-raġel li qed ikun deskritt minn ħafna bħala eroj lil ħadd li għadda ta' ħajtu għal ħadd ieħor. Gordon Spiteri ta' 35 sena tilef ħajtu traġikament wara li faga b'duħħan minn nar ġo appartament li jinsab fl-istess blokka tiegħu. U daħal f'dan l-appartament biex jagħti l-għajnuna lil min seta' nqabad ġewwa. Il-quddiesa tal-funeral saret fil-knisja dedikata lil Sant'Anna f'Marsa Scala, knisja li għall-quddiesa tal-funeral kienet ippakjata bin-nies. Fil-fatt, ħafna nies kellhom isegwu minn barra l-knisja peress li ma kienx hemm aktar spazju fejn joqogħdu n-nies ġewwa. Fost dawk li taw l-aħħar tislima lil Gordon kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius. Il-kantanta Ira Losco animat il-quddiesa tal-funeral bil-vuċi tagħha, filwaqt li f'kelmtejn waqt l-omelija il-kappillan ta' Marsa Scala iddeskriva lil Gordon bħala bniedem altruist u kuraġġuż. L-inċident tal-ħadd beda meta heater ikkawża nar ġo appartament f'Marsa Scala stess. Għalkemm Gordon Spiteri ittieħed l-isptar, ftit wara kien iċċertifikat mejjed.